Insemmilkom u se nagħmel daqsxejn ta' kummenti fil-qosor fuq it-tliet poeżiji li pproponejt biex waħda minnhom tinħadem film għal festival ta' din is-sena. Tliet poeżiji ta' Joe Frigieri meħudin minn perjodi differenti fil-karriera letterarja tiegħu. Waħda minnhom toħodna lura pjuttost lejn il-bidu tal-karriera tiegħu fis-snin 70, l-oħrajn isegwu. U xtaqt nibda bil-poeżija Natura Morta. Minn ġol buqar tal-ħġiġ fuq pjanu mixi trap, fid-dawla jien li jidħol mill-persjani, quddiem ritratt antik tal-ġenituri il-wart midbil, kultant iwaqqa l-weraq. Is-sena l-oħra fl-għażla li kont ipproponejt li kienu poeżiji ta' Achille Mizzi, kont qatt illi meta ġejt biex nagħżel il-poeżiji, f'moħħi kelli illi min se jaħdem il-film eventwalment jagħti każ ftit aktar mis-soltu l-element sonoriku. U fil-fatt kien hemm poeżiji illi minnhom infushom jew minħabba t-teknika li użaw, jew inkella anke minħabba is-suġġett innifsu kienu jagħtu lok biex dak li jkun jaħseb ħafna fuq l-element sonoriku anke fil-film. Il-poeżiji ta' Joe Frigieri naħseb jien u kienu dawn ir-raġunijiet illi għażilthom minħabba dan l-element issa mhux ta' ħoss imma l-element ċinematografiku tagħhom. Wieħed mill-elementi importanti f'Joe Frigieri huwa ir-ritratt illi diversi poeżiji tiegħu attwalment kważi kważi mhuma xejn għajr ritratt jew stampa mibdula fil-kliem flok figuri u kuluri. U din il-poeżija li għadni kif rajt, u hija waħda mill-poeżiji li qiegħed nipproponi, hija appuntu eżempju fl-opinjoni tiegħi verament f'waqtu ta' x'nifhem meta ngħid poeżija li hija ritratt. Għaliex attwalment fil-poeżija ma jiġri xejn. M'għandna preżentazzjoni ta' ebda ħsieb profond, kważi kważi anke emozzjoni ma ssibx, imma hemm ritratt. Ritratt illi fih jurina diversi affarijiet illi fl-aħħar mill-aħħar dawn l-affarijiet jiffurmaw xenarju. U jien f'moħħi għall-inqas waqt li qed naqra l-poeżija waqt illi rajta diversi drabi u ddeċidejt li iva din għandha tkun waħda mill-proposti, f'għajnejja kelli dan il-xenarju, f'għajnejja kelli dan il-moviment bil-kamera, kelli wkoll anke sens ta' kulur, imma ovvjament dan mhuwiex kompitu tiegħi. Ma ir-raġuni għala għażilt din il-poeżija kien appuntu dan minħabba li naħseb jien direttur jista' jeċċella hawnhekk fejn tidħol iċ-ċinematografija tal-film qasir illi qiegħed jippreżenta. Naturalment hemm suġġerimenti anke ta' kulur, jien naf qed jiġini f'moħħi pereżempju l-vers fid-dawl għajjien, wieħed irid jifhem għaliex għajjien. Ritratt antik qiegħed jissuġġerixxi anke l-kulur tar-ritratt mingħajr ma jgħidlek. Imbagħad għandek il-wart li huwa midbil li qed ifisser ħafna u ovvjament il-weraq illi xi kultant taqa' werqa fuq il-pjanu. Attwalment il-pjanu huwa miksi bit-trap, id-dawla jien illi mhuwiex sempliċement dawl bħal m'għandi fuq wiċċi hawnhekk imma huwa dawl dieħel mill-persjani, allura tista' timmaġina anke ċertu logħob bejn dawl u dell. Dik hija Natura Morta illi qed nipproponi bħala waħda mill-poeżiji. It-tieni poeżija illi qiegħed nipproponi hija poeżija bikrija ta' Joe Frigieri
Hija wkoll għandha element ritrattesk imma hawnhekk il-lob bil-ċinematografija jista' jieħu dimensjoni oħra. Alla mejjed. Rajt ġorma tfal bidejhom lejn is-sema u rajt raġel għajjien jixxotta l-ara u mara xieħa dgedwet litanija. Il-biraħ ġbidt il-korda u qatt nistenna il-leħen ġej lura jidwi ħdejja. Immissa tfal ejjew u saru rġiel u żewġu u r-raġel xieħ u nesa u l-mara mietet. U llum il-ħoss tal-korda jaħbad mal-ħajt u jieqaf bħal-qampina truxa u Kristu għadu tiela jerfa' salib ta' xejn u Sisifu jgerbeb ġebla. Interessanti għalija l-inqas ix-xebħ li Friġġieri joħloq bejn Kristu u Sisifu. Il-personaġġ ta' Sisifu mill-mitoloġija Griega, il-bniedem illi ġi ikkundannat mill-Allat biex iqatta' ħajtu igerbeb din l-imbirka ġebla sal-quċċata tal-għolja sempliċiment biex xin jasal hemm fuq terġa' taqalu għal isfel u jerġa' jibda il-proċess. U Sisifu kull darba jiddeċidi li jerġa' jibda. Ovvjament barra il-referenza għal mitoloġija Griega hemm ukoll m'għandniex ngħidu u anke wieħed irid iżomm f'moħħu li Joe Friġġieri huwa filosofu, hemm ir-referenza għal Camus u l-filosofija eżistenzjalista appuntu il-mit ta' Sisifu wieħed mill-iktar xogħlijiet magħrufin ta' Camus. U din l-idea illi Kristu huwa fallut fil-missjoni tiegħu, idea illi konna nsibuha ħafna fil-ħsieb artistiku ta' snin 70 b'mod partikolari jew anke is-snin 60. Imma la qed nitkellmu fuq il-filosofija wieħed ukoll ma jistax ma jagħmilx referenza wkoll għall-idea ta' Nietzsche li Alla huwa mejjed. Ovvjament hija ħarsa negattiva ħafna lejn il-ħajja, illi bażikament fil-ħajja ma jsir xejn għajr illi il-żmien jgħaddi u bażikament iwassal lejn it-tmiem u li il-missjoni tal-eroj bħalma suppost kien Sisifu, bħalma suppost kien Ġesu Kristu, bażikament huma missjonijiet illi huma falluti anke il għaliex il-poeta nnifsu fil-waqt illi jiġbed il-korda biex jgħaddi it-talba tiegħu, il-messaġġ tiegħu, bażikament dan il-messaġġ jintelef fix-xejn. Huwa ħsieb nihilista ħafna m'għandniex ngħidu, perjodu interessanti anke fil-letteratura tagħna għaliex ma kienx Joe Friġġieri biss illi kellu dan it-temperament, imma naħseb illi kien Friġġieri Joe illi wassal dat temperament b'mod daqstant partikolari, b'mod lider tant sempliċi u din hija karatteristika oħra ta' Friġġieri, hija sempliċità qarrieqa ħafna għax fir-realtà mi sempliċità xejn. Mill-punt di vista ta' ċinema, ta' film, ovvjament anki hawn għall-inqas naħseb jiena li m'iniex direttur ta' ċinema, imma nimmaġina għall-inqas f'moħħi għandi ħafna shots differenti illi jistgħu jiffurmaw dan il-kwadru oskur ħafna illi itina falla mejjed. Imbagħad ngħaddi għat-tielet u l-aħħar proposta meta niġi biex nitlaq. Meta niġi biex nitlaq għal dejjem irrid li jkun bil-lejl. Bliwriżaq jannu qalb il-qamħ u qamar sħiħ fit-skuk tal-awrikarja. U rrid xi ħadd jiftaħ li t-tieqa beraħ ħa noħroġ idi u naqta' fjuri fuq u kewba kbira. U int Teresa x'ħin tisma' r-riħ qed jingħej taħt il-bieb u jdur għal biċ-ċipress bħal ruħha jiena itla bla ħoss u għalaq il-purtiera. Jiena dejjem ninterpreta il-poeżija bħala poeżija ta' mħabba mill-isbaħ, hija love poem, anke jekk is-suġġett huwa il-mewt. Ninterpreta bħala poeżija ta' mħabba il għaliex
Attwalment hija poeżija lil u għal Teresa. Mini Teresa, ovvjament aħna nafu mini Teresa. Mhux importanti. Imma li kont se ngħid huwa illi hija poeżija mħabba il għaliex il-poeta qiegħed jistħajjel jew qiegħed jippjana jew qiegħed jgħid xi jixtieq tkun l-aħħar ġabra ta' esperjenzi osra ħafna propju fit-tmiem ħajtu. U l-aħħar element illi naraw hija appuntu din Teresa illi wieħed joħodha benfatt illi din Teresa hija il-persuna illi iħobb. U allura iħobb u din l-imħabba se tibqa' sa tmiem u naraw kif din il-mara tibqa' takkumpanjah anke fil-mument agonizzanti tiegħu. U għalhekk illi jiena nħoss li hija poeżija ta' mħabba, hija poeżija ta' ċelebrazzjoni ta' relazzjoni ta' mħabba li mhux biss irnexxiet imma baqgħet sabiħa sal-aħħar. U qed nuża l-kelma sabiħa il għaliex il-poeżija hija sabiħa mhux biss għax toġobni, allura ngħidilha sabiħa jien, imma hija sabiħa wkoll għaliex l-elementi illi għandna inklużi fil-poeżija huma kollha elementi sbieħ. U allura anke hawnhekk ir-raġuni għala jiena proponejt il-poeżija għaliex naħseb li ċinematografikament wieħed għandu festa x'jista' jagħmel b'dawn l-elementi fil-film tiegħu. Ix-xenarji tal-lejl huma tant sbieħ, il-qamar kwinta, il-ħoss tal-Ewriżaq, l-Awrikarja, imbagħad bil-mod il-ħaġa tibda forsi titgħajjeb xi naqra minħabba li jidħol element tar-riħ u r-riħ li qiegħed jingħej u mhux ikanta u jdur bħal ruħ għajjiena innutaw l-aġġettiv għajjiena li sibnieh anke fil-poeżija ta' qabel kemm huwa aġġettiv importanti fil-każ ta' Joe Friġġieri. Bażikament huwa dan illi xtaqt ngħid ma rridx intawwal fil-kummenti tiegħi, imma huwa dan li xtaqt ngħid fuq dawn it-tliet poeżiji li bħala konklużjoni naħseb illi jekk is-sena l-oħra fl-għażla li għamilna issuġġerejna lir-reġisti jaħsbu ftit iktar mis-soltu forsi fuq l-element sonoriku, darba naħseb illi l-proposti qegħdin iresqu din l-idea illi ċ-ċinematografija għandha tkun dak l-aspett illi wieħed forsi għandu jaħseb iktar dwaru, jaħdem iktar dwaru. Dak kollox.